Ninsabu kburin li għal darb'oħra wettaqna l-istorja flimkien. Kif ingħatajna mandat mill-poplu, illum il-ġurnata issa pajjiżna għandu liġi aktar moderna, aktar ibbażata fuq ix-xjenza biex tagħti l-opportunità lil mijiet ta' familji biex jiġu iffurmati, lil mijiet ta' nisa, lil mijiet ta' irġiel, lil mijiet ta' persuni, koppji biex jiffurmaw il-familji tagħhom biex ikollhom l-ulied. Aħna permezz ta' din il-liġi l-ġdida issa m'għandniex pajjiż li niddiskriminaw kontra persuni gay, m'għandniex pajjiż li niddiskriminaw kontra nisa li għandhom età ikbar, m'għandniex pajjiż li niddiskriminaw kontra nisa waħedhom. Għalhekk kburi b'pajjiżna, għalhekk kburi bid-deċiżjoni li tajtuna l-mandat intom biex inwettqu u għal darb'oħra ninsabu fuq in-naħa tajba tal-istorja.